Nirien kbar ħakmu l-imħażen ta' kumpanija privata ta' trasport fi triq il-Mdina f'Ħażebbuġ bitħaħen swed faħma evidenti f'bosta bnadi mbeda fil-gżira ksew lil ħalqormi u komplew jinfirxu fiċ-ċentru u n-nofsinhar ta' Malta. Kien għal-ħabta ta' setejta wara nofsinhar li d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kien infurmat b'dawn in-nirien fi triq bejn Ħażebbuġ u ħalqormi. Fil-post, il-membri tal-Protezzjoni Ċivili sabu tħaħen kbar li tant eskalaw malajr li kellhom jissejħu 24 membru tal-Protezzjoni Ċivili, 8 volontiera tas St. John's Rescue Corps, kif ukoll 10 units attività n-nar, fosthom 3 bowsers beluf ta' litri ta' ilma. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ħa madwar satejn sakemm ġie kontrollat in-nar. Kelli mad-Dipartiment għalilna li n-nar żviluppa b'mod feroċi minħabba xi oġġetti li qabdu malajr u tellaw it-temperatura b'mod għoli, fosthom aċetilena, tires, plastik, żeba u spray. Evidenti minn triq l-Mdina fl-imħażen kien hemm bosta dajjes, inġenji u trailers. Fil-post, issejħet ambulanza waħda l-assistenza f'każ ta' bżonn minħabba tħaħen tossiċi li ħarġu. Rapporti li waslu lil Net News jgħidu li f'diversi ħinijiet instamaw ukoll għadd ta' splużjonijiet mill-istess post. Fost l-affarijiet li ġew irkuprati, il-maħna pappagalli nħareġ bl-għajnuna tal-ħaddiema tal-kumpanija stess u l-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Għal-bosta sigħat, il-pulizija u l-karreġġjata minn Ħażebbuġ lejn ħalqormi għat-traffiku. Bost oħrajn tilgħin minn ħalqormi jieqfu biex jisegwu mill-viċin in-nirien. Ir-riħ qawwi mill-majstral li kien hawn is-sif fil-Gżejjer Maltin ma tantx hemm biex is-sitwazzjoni tiġi kkontrollata malajr hekk kif l-immaġini li daħlu lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet. It-tħaħen kienu evidenti għal 20 ta' minuti mill-mellieħa, l-imtarfa, is-swatar, li klin kif ukoll mill-fgura u t-tilgħin.